U kont nistħi ħafna wkoll plus li daw l-uġijat ta' x'ismu. Fit-triq kont nistħi li n-nies jaraw il-Ministeri fis-Sakra mal-art, iġibu id-dar. Sakemm kbirt u mbagħad irrealizzajt isma' dak mhux jiena, mhux stazzjoni tiegħu jiena, taf kif I'm my own person now. U meta realizzajt dik, kont ngħinu mbagħad. Kont ngħinu minnu ħsibu jekk ikun bżonn l-isptar. Ja, ħafna kon ngħinu. U x'kont tħoss għalih imma waqt li kont qed ngħinu? Le ma kontx inħobbu. Sorry. Ma kontx inħobbu. Kon ngħinu għax missieri hu. Ma kont istmerru, purament kien obbligu. Min qallek li dak l-obbligu kien tiegħek? Forsi tommok jew forsi toħtok għala tiegħek. Jien naħseb il-karattru randi mbagħad ngħinu. Per eżempju, jekk ikun hemm animal stranded barra jien ħanejnu. Ġifier mammi kienet dejjem tirrabja miegħi għax inġib xi qattus u stray. Imma dik li ngħin il-ħadd ieħor. Dejjem kienet hemm. Imma fis-sens nifhem li tara qattus barra u tħoss li dan huwa inna vittma li u tissimpatizza miegħu u kważi naħseb inti tasal tħobbu kważi dak il-qattus mal-ewwel. Mal-ewwel. Tuħu responsabilità mal-ewwel. Le ma dik ir-responsabilità naħseb fil-każ tiegħek jekk naħseb ma nafx, ma naħseb li hija informata ftit mill-fatt li għandek fakultajiet kbar tal-empatija. Naħseb. Imma inti qed li għal-missierek ma kont empatizza, sempliċement ma kontx tħobbu tempatizza, kont taraħ naqra vittma ta' ċirkustanza tiegħu innifsu, jew kien jifrustrak, kien jirrabjak, kien jew forsi rittur in-nies li isma' jien ma ħossniex umiljat, għadha missieri, fuck it, m'hemmx tagħmel, ħanġor salibi. Għan-nies ma kont nagħmel xejn. Qatt ma interessak? No. Laqas naf, għat maħsibt fuq għalix, imma li niftakar ċerta kelli xi 18 kont brajtu fl-art, għamin n-nis iduru miegħu biex għajmuhu hekk. Għal-bidu tkun satistħi għax dak missierek, taf kif. Sadattant, morna l-iskola, għat naħdem, kellna l-ħbib, għala you cringe meta ta' missierek hekk, għax ħbibek mhux hekk. Mbagħad realizzajt li isma' dak missieri, I'm not him, he's not me. So I can help. Ma fi ħassejt li xart ma nifhimx li għalfejn. Ma nafx. Tħossok obbligata li għal xi ħadd li qed tgħid li ma tħobbx. Żgur li ma tkunx tħobbu. Nafx, ma nafx. Ġdifi, ma mux għet nifem il-kalkolu kontu, forsi iktar tart. Forsi għet nizadaw daw l-ustja u id-nejn ġalek, nejnek naħseb. Imma li kienet tirrabjani ħafna responsabilta ta' tfal, ma kellhomx u kif support. Għal-kem mbagħad missieri kellna ċans li morru naħdmu, niftakar dak iż-żmien, kellna 16 ta' 16 tmur taħdem mal-gvern u konna għadna ma spiċċajniex l-iskola. U missieri li dal-persuna li għallu trid indaħħalhom lok mal-gvern għallu li jridu spiċċaw l-iskola l-ewwel. Ġifieri kellu affarijiet li huma jaf x'inhuma priorities. Għax inti fil-fatt qabel ma ddeskrivejtu sakemm wasalna l-punt li tgħid li ma kontx inħobbu. Kien hemm punt li kont tħobbu? ħanajdlek ix-xorb ibiddel il-persuna niftakar darba u kien Mount Carmel ukoll id-dar imħabba xorb u konna morru narawh kuljum kont immur narah. U darba minnhom il-social worker kien qalli taf li missierek intelligenti ħafna u jiċċajta ċajtir u għatlu thinking about it niftakar hekk meta konna żgħar nkun qed naraw xi film u jiġi minn warajna rkub teħ fl-art u jtina qata. Ġifieri he used to be. Imma tant insihom l-affarijiet meta jkun dejjem l-istess fis-sakra. Li jsir persuna oħra mbagħad. Ġri u minn filosof la xi niskel?
Ekka. Jistemba fil-ħodu jaqbad jixrob. Fil-ħodu minn flok kafe. Issa li taf spiex ta' il-servizzi, partikolarment inti li kont Social worker. kont fil-qasam u taf x'servizzi għaw il-lum, taf tibtajnu li għaw il-kodba u fil-kas biex ta' minn irrit juża l-internet jista' jara l-YouTube u dilajnu la kollha. Tħoss li missirek saċertu punt kienu kol vittma tal-epoka? Le, kien vittma tal-armi, għax il-xorb kien vera rħis u kienu jinkoraġu għom biex jistru jixorbu. L-armi kienet t-inkoraġijom? Min hekk nara, il-xorb kien vera rħis, kien hemm nafi u kull ġimma jista' jistri xi ħaġa, kien hemm ir-Russian x'jista' jistri. B'nofs lira ġifieri jistri fiex kun x'ismu. So, kien iġib ħafna xorb id-dar. Għax jinsa fejna fien u mux minn dejjem kien alkoholiku. Dejjem. Dejjem kien alkoholiku? Dejjem. Sejt mi kien għalli, ma, jew, Abigail, jew, nanna kienet għalli li kien marxi darba l-Ġermanja u l-Ġermanja skopra x-xorb. Le. Le? No. Not the case? U kellu laqam kollu nannu. Ix-xalala. Ix-xalala. U l-bobo. N-nis kienu jħobbu ħafna ta' ġifieri. Għaxet najdlek, he was nice. Ix-xalala. Allora, kif u n-nies, il-komunità, kif kienet interaġixxi ma' t-tifla ta' xalala? Ma' niftakartu. Imma ma tiftakarx hekk l-interazzjonijiet ma' n-nies ta' triq, kif kienu kelmu, ħarsu lejk, ħbib kellek hekk mill-madwar. Nasab iktar tfal daqsi kienu nisajt pastaza, kelma pastaza. Jitnejku bija, per eżempju, they're better than me. Imma ma ħsibx li ommijiet u hekk kienu. Għax at the same time aħna jena waħda konna bravi fl-iskola u hekk. Allura ma kienu ħarsu dawn appona staf kif imma tfal kienu. Ma min jenna bżarbun jiġi gżajr u xorta tilbes lilu għax m'għandekx tilbes. Jekk kien aħmar sar nofsu abjad nofsu aħmar. Taf kif? Allura tfal li tilab magħhom Interessanti di kif kontu xorta tajjeb fl-iskola. X'kien jimmoti, fis-sens għax it-tfal rarament ikunu tajjeb fl-iskola sakemm ma jkollhomx il-ġenituri li il-mamma dadi bravi ħafna. Imma kienu jimbuttaw. Intellectually bravi. Allura intu messieri bravi ħafna, jiena kont alla tuba. Le, ma kontx tuba. Fl-iskola, insomma, kont falli kollox u jien. Imma għaxrit.